Kien xokk kbir għall-ġenituri ta' tifla ta' 12-il sena meta binthom ħabta u sabta waqt li kienet qiegħda tilgħab ma' sħaba waqgħet mal-art u spiċċat ma tistax timxi aktar. 7 xhur wara dan l-inċident, il-ġenituri tagħha domina risposta dwar x'kura tista' tingħata binthom. L-ewwel problema li ffaċċjat din it-tifla kienet meta ttieħdilha MRI ħażin fejn Minflok X-Ray ta' sieqha spiċċaw jeħdulha X-Ray ta' dahra. Kienu ordnaw li l-MRI, l-ewwel kienu qalu li għal 7 xhur oħra, u mbagħad batu li urġenti biex immur malajn nagħmelula. Ir-riżultat ħareġ wara 3 xhur tal-MRI tista' taħseb kif xibqa' ġo fik biex tkun taf ir-riżultat. Imma suppost ħadulha ta' kubtejja ħadulha ta' dahra. Wara li għaddew 3 xhur, bit-tifla jkollha titlef ġranet ta' skola, ingħata l-appuntament tal-MRI ieħor li għalih kellha terġa' tistenna 3 xhur oħra biex joħroġ ir-riżultat. Meta waslet il-ġurnata biex it-tifla tingħata dijanjosi tal-kundizzjoni, reġa' nqalan topp ieħor. Kif mort tal-appointment bil-new case ma rridx jara. U jiena tlu sa nagħmel u baqgħet ma ħadx risposta. Mort Mater Dei u għattila bil-problema. Għat titkellem għant li ma nista' nagħmel xejn. L-Isptar Mater Dei mhux qed jara każijiet ġodda wara azzjonijiet industrijali li ħadet il-UHM għax il-Gvern ilu sena u nofs itawwal biex jagħti proposti għal ftehim kollettiv ġdid lil paramediċi. Sa dan it-tant iż-żmien għaddej u din it-tifla jekk mhux ser tingħata kura adegwata mill-aktar fis possibbli hemm ċans li saħansitra tispiċċa f'siġġu tar-roti. Għamlet li ġimgħa biss għandilha jiem fuq is-sodda biex tidħol tagħmel toilet it-tifla. Jekk ma ssirx xi ħaġa jew dan rid jara niddeċiż jekk m'hemmx bżonn operation, jekk m'hemmx oġġett, għandi ċans li t-tifla tintafa' li f'wheelchair ta' ħajja ħanibqa' sejra hekk.